Waqt l-qamal mexxej Laburista Joseph Muscat, il-chairperson tal-Moviment kontra d-Divorzju Andrej Camilleri qal li wara r-referendum ta' 28 ta' Mejju l-Moviment mhux se jibqa' jeżisti. Andrej Camilleri qal li huma jridu jfehmu lis-soċjetà kemm huwa importanti li jkollna familji b'saħħithom u l-effett negattiv li ħalla d-divorzju f'pajjiżi oħrajn. Andrej Camilleri kritika l-mistoqsija li se titressaq għar-referendum kif ukoll il-fatt li l-mozzjoni li għaddiet maġġoranza assoluta mill-Parlament tgħid li m'għandhomx jintużaw fondi pubbliċi fil-kampanja. Ħadna gost ferm bil-pożizzjoni li ħal Partit Laburista illi jixtieq iħalli il-partitarji tiegħu liberi biex jivvotaw għax aħna nħossu li fuq suġġett bħal dan m'għandux ikun hemm impożizzjoni ta' partiti. Joseph Muscat qal li gburi li l-Partit Laburista adotta pożizzjoni ta' tolleranza u mhux konfessjonali. Qal li din id-deċiżjoni kienet imnebħa mill-Konferenza Ġenerali li ħatritu bħala mexxej Laburista. Dakinhar il-Partit Laburista għażel li jkollu mexxej li jaqbel mal-introduzzjoni tad-divorzju responsabbli li ma' pożizzjoni kienet ikkonfermata matul il-laqgħa tal-lum. B'reazzjoni għal dak li qal Andrej Camilleri, Joseph Muscat esprima tama li l-moviment ma jintemx għaliex irrispettivament xi jkun ir-riżultat, il-Gvern se jipproponi liġi tal-koabitazzjoni. Naħseb ukoll li ma tkomx tkunu short-lived għax jiġri fir-referendum. Issa jkun hemm diskussjoni oħra fil-pajjiż minn hawn fit-taxxur oħra li hija dwar il-liġi tal-koabitazzjoni, illi l-bieraħ kellna statement fil-Parlament illi jiġri fir-referendum sa tmiem din is-sena ħajkonna abbozz qudiemna dwar il-liġi tal-koabitazzjoni. Il-mexxej Laburista qal ju jirrispetta r-riżultat tar-referendum u jekk ma jgħaddix il-kwistjoni f'din il-leġislatura se tkun magħluqa.